Aġenzija Żgħażagħ investit 30,000 euro biex ittejjeb l-operat fil-Youth Cafe tal-Imsida u tkun tista' torganizza numru ta' programmi li jtejbu l-ħiliet taż-żgħażagħ u jgħinuhom jisfruttaw il-potenzjal tagħhom. Dan l-investiment wassal biex dan is-sajf l-Aġenzija nediet żewġ programmi mirati għal żgħażagħ li jixtiequ jesperjenzaw id-dinja tar-radju u l-fotografija. B'kollox, 86 żagħżugħ u żagħżugħa ħadu sehem f'dawn il-programmi. Żagħżugħa li pparteċipat fissret il-konfidenza li kisbet biex tuża ċertu tagħmir, fl-istess waqt li femet x'tinvolvi l-produzzjoni ta' programmi fuq ir-radju. Tallimt kif ikolli iktar konfidenza biex nuża dawn l-affarijiet dal-equipment u kif nużah ukoll. Tallimt ukoll kif nippjana programm bħal dan għax ma kontx nafu kif jaħdmu dal-affarijiet għax inti fil-verità meta tkun qed tisimgħu ma taħsibx fl-affarijiet li jkunu qegħdin jgħaddu minn wara u l-affarijiet li jkunu qegħdin jgħidu u jaħdmu fuqhom. U hawnhekk stajna nitgħallmu fuq hekk u kif naħdmu hands-on ukoll u hekk ma' ħafna nies differenti u ħadd ħafna pjaċir ukoll. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal li dan huwa eżempju ċar ta' kif qed jingħataw opportunitajiet b'mod tanġibbli liż-żgħażagħ biex jgħinuhom ifasslu il-futur tagħhom. L-Aġenzija niediet programm li sem ta' Sound On fejn hawnhekk jingħata taħriġ liż-żgħażagħ ta' kif propju jkunu jistgħu jipproduċu u jxandru programmi tar-radio u allura huwa eżempju ċar u tanġibbli ta' kif qed innagħtu opportunitajiet li permezz tagħhom iż-żgħażagħ jiżviluppaw u jesperjenzaw dawn it-tip ta' inizjattivi li jgħinuhom propju għall-futur tagħhom.